Testing 1, 2, testing. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum niċċelebraw it-tifkira tal-imqazza Alla Marija fid-dulur tagħha. Nofru l-Quddisa għal Ruħ Ġanna u Mikelanġ Boħaġar. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex titħejjew kif ixraq għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox mill-konfuti li jiena għaddik ħafna bil-ħsieb, bil-kliem lemin u billi ħallejt milijieti tiegħi l-akbar tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem konċli l-anġli u qadisin kollha u l-konfuti biex tolbu għalija l-mulejja l-latana. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, meta ibnek intrefa fuq is-salib, inti rid li jommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġni Marija fil-Passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess Ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix li saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lill-Lud. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuh lil dak li seta' jsalvah mill-mewt.
u kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Qatt li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-obbedjenza u billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Fit-tieba tiegħek mulej salvani, fit-tieba tiegħek mulej salvani, fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax nirex, fil-ġustizzja tiegħek salvani, għatini widen u fittex eħlisni, fit-tieba tiegħek mulej salvani. Kun blata tal-ken għalija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni, inti l-blata u l-fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassalni, fit-tieba tiegħek mulej. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għax inti l-qawwa tiegħi, fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej Alla tas-sewwa, fit-tieba tiegħek mulej. Imma jien fik nittama, mulej innejdlek Alla tiegħi int, fidejk hi xortija, eħlisni minit l-dewwa, minit dawk li jaħduha kontrija, fit-tieba tiegħek mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li jint irfajt għal min jibża minnek, li jint ħejjejt għal min jafda fik, quddiem il-bnedmin kollha, fit-tieba tiegħek. Inqumu bil-wieqfa s-sekwenza. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdejn bina fid-dbatija fuq salib imdendel. Ta' din l-om mill-qalb maqsuma, f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma, nifet sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuwa li madwejjaq li jifnuha ħasset l-om imbirka. Xweġġa ġarbet u xkefrija meta ratu fid-dbatija l-om lill-liben Alla. Qalb kull bniedem tħoss għalija lill-om Kristu u kemm tibkija x'ħin taraf dil-ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha x'ħin ta' Kristu l-om jilmaħħa f'nikked kbir ma bina. Għad nubiet ta' ġensu ħati lil Ġesu ratu jbati taħt iswat blaħnina. Rat lil bina u baqet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. U għajn ta' mħabba lija ġelni nħoss dik id-dbatija biex jien nibki miegħek. Kebbet f'qalbi nar ta' mħabba la tħallija qatt tittabba imħabbti għal Kristu. Qaddisa, isma' talbi, dawk il-pjagi għedli f'qalbi tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi dit-dbatija għal Ġesu li mħabba fija xerred demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubieti, fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka, qalbina, uri miegħi din il-ħniena biex inħoss l-indiema. Mewt Ġesu għedli qudiemi fuq il-pjagi jkun biss klimi u l-passjoni tiegħu. Ġelni nħoss il-pjagi fija, is-salib u kull dbatija u nissaffa b'demmu. Verġni mbirka ieqaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintilef. Bis-salib fit-triq wennisni u b'mewt ibnek ħaresni, żommni sħiħ fil-grazzja. Meta jmut dal-ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħinja il-Verġni imqazza Marija, għastħaqila l-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu,
Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Uti fil-waqt li l-bira għamilna il-festa tas-salib illi huwa s-sinjal tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu, tar-rebħa ta' Ġesu fuq il-mewt. Illum qegħdin nagħmlu tifkira tas-sem ta' Marija f'dan il-misteru. Il-Vanġelu tal-lum jurina lil Marija wieqfa ħdejn is-salib. Wieqfa. Jiġifieri tieħu sehem f'dak illi kien qiegħed jiġri. Tieħu sehem mhux biss esternament bil-preżenza tagħha, imma fuq kollox bil-fidi tagħha. Bil-fidi tagħha. Marija tingħaqad fil-fidi ma' tbatija mal-offerta ta' Ġesu fuq is-salib. Marija flimkien mas-sagrifiċċju ta' Ġesu toffri wkoll is-sagrifiċċju, sagrifiċċju jfisser offerta mhux hekk, ta' tbatija tagħha. Għaliex it-tbatija tista' tkun offerta, sagrifiċċju, imma tista' wkoll tkun tbatija li teqridna, li tkissirna, li taskandalizzana. Meta t-tbatija tagħna bħal mamlet Marija hija magħquda ma' tbatija ta' Kristu, ma' tbatija ta' Ġesu, allura issir offerta, issir sagrifiċċju għotja tagħha nifissa lil Alla. Dan nistgħu nagħmlu ħana wkoll. Nistgħu it-tbatija tagħna naqduha mas-salib ta' Ġesu. Allura it-tbatija tagħna għalkemm tibqa' tqila, għalkemm tibqa' ibsa, imma tintela bid-dawl tal-qawmien. Għaliex Ġesu rebaħ fuq il-mewt. Imma jekk it-tbatija tagħna nerfewha weħidna, jekk it-tbatija tagħna nirribellaw għalija, issir tbatija li taqqalna, li tkissirna, li taffiġna l-isfel. Allura ejjew illum inħarsu lejn Marija u hekk, illi kif kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu u miegħu flimkien miegħu offriet it-tbatija tagħha, il-ħajja tagħha dak li kienet. U għaliex għamlet dan Marija kienet hija wkoll, mhux kienet, hija wkoll magħquda ma' Ġesu fil-qawmien tiegħu. Mhux hekk. Dan is-santwarju aħna nikkontemplawha imqajma mill-mewt mimlija bil-glorja. Ejjew nemmnu li it-tbatija tagħna meta hija magħquda mas-salib ta' Ġesu għad issir, għad tinbidel fil-glorja tal-qawmien. Fil-glorja tal-qawmien. Ġesu dan li wedna illi huwa issaħibna miegħu f'dan il-passaġġ mill-mewt għall-ħajja. Ta' dan għandna sinjal li hija l-Madonna. Ejjew inħarsu lejha, ma nħarsux biss lejn in-niket tagħha, ma nħarsu fuq kollox lejn il-fidi tagħha. Li fil-momenti ibsa mudlama tal-ħajja tagħha hija baqgħet temmen. Ejjew nemmnu aħna wkoll. Ejjew konna din il-fidi, jiġifieri x'jiġifieri l-fidi? Jiġifieri l-għaqda tagħna ma' Kristu. Ħalli ma' Kristu wkoll aħna nkunu magħquda
fil-glorja tal-qawmien. U tiegħu nresqu t-talb tagħna. Mulej jieqaf mal-Knisja tiegħek, b'mod speċjali l-Knisja imġarba u mħabbta, u oħroġha rebbieħa fuq l-dewwa tagħha nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fost il-ġnus biex il-bnedmin jgħixu fil-paċi u fil-ġustizzja nitolbu. Għal dawk kollha li qegħdin ibatu għal morda għal dawk li huma mġarbin biex inti mulej tfarraġhom bl-imħabba tiegħek nitolbu. Għal familji tagħna fejn hemm xi inkwiet xi firda biex inti mulej issewwi l-ħsara ta' dnub tagħna nitolbu. Għal qrabatna u ħbiebna li jitolbuna biex niftakru fihom fit-talb tagħna nitolbu. Nitolbu għal mejtin tagħna kollha biex inti mulej issaħħibhom fil-glorja tal-qawmien nitolbu. Mulej missier qaddis inti rid li l-Verġni Marija tissieħeb ma' Kristu ibnek fil-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Għatina li aħna wkoll nissieħbu mat-tbatija ta' Kristu fit-tbatijiet tagħna biex miegħu naqsmu l-glorja tal-qawmien u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tbitek tajtna l-ħobs li qed nofrulek frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tbitek tajtna l-imbit li nofrulek frott tad-dieli għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej li wlied moqdin. Aħna nsejru nofrulek, ma taftu mulej ma Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għat-tifħir ta' ismek u Alla ħanin il-qattalb u l-offerta li qed nagħmlulek fġieħ il-Verġni Mqazza Marija li x'ħin kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fil-ħniena kbira tiegħek tajtilna bħala Omm l-aktar twajba tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq. Nisu ħajru lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajra. U nfaħruk, imberkuk, u nxandru il-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liban il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru il-kobor tiegħek l-anġeli iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk ismawiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti. Smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet.
imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-sewit. Għaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaq il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li n-nar nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Antonnu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqadsa Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Mdawlin bit-talim tal-Evanġelju, ejjew nitolbu kif għallimna il-mulej innifsu u ngħidu Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubietna bħal maħna naħfru lil min ħadd jalina u la ddaħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li inti trid fija, inti tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Kristu jkun jislu lilna sekna. Ħaruf tal-la. Mulej Ġesu Kristu. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jendawk l-huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
سيد كلمة واحدة. Ifirħu għax qegħdin tissieħbu fid-dbatijiet ta' Kristu biex aktar tifirħu u titennew fid-dera tiegħu fil-glorja.
nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bis-sagramenti tal-fidwa ta' dejjem fiċ-ċakontana nitolbuk biex kif aħna u niftakru fin-niket tal-Verġni Mqazza Marija intemmu fina għal ġid tal-Knisja dak li jonqos mid-dbatijiet ta' Kristu u li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna